Il-Ġermanja għandha tkun il-pajjiż li hu rwol ċentrali fid-dibattitu l-għajnuna brabta mal-isfida tal-immigrazzjoni illegali. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'taħdidiet li kellu mal-President tal-Ġermanja Joachim Gauck fil-bidu tat-tieni jum ta' żjara statali li Gauck qiegħed jagħmel f'pajjiżna. Fil-Palazz ta' San Anton fejn saru dawn it-taħdidiet, il-Prim Ministru Malti sostna li kif il-Ġermanja kellha u għandha rwol kruċjali fil-kwistjonijiet inqalgħu fil-vant tal-Ewropa, l-istess għandu jiġri fil-Mediterran. Spjega kif bħalissa l-klima Ewropea hija waħda tajba biex fl-aħħar tittieħed azzjoni konkreta dwar l-immigrazzjoni. Hawn nirringrazzja li President Ġermaniż li kien kruċjali biex tinbidel mentalità dwar l-immigrazzjoni mhux biss fil-Ġermanja iżda anki madwar pajjiżi oħra. Il-Prim Ministru fisser ukoll kif iż-żjara tal-President Gauck hija waħda simbolika għal Malta dan għax qed issir fi żmien tant delikat u sinifikanti. Il-Prim Ministru spjega kif iridu jinstabu soluzzjonijiet immedjati u soluzzjonijiet aktar fit-tul. Dawk aktar fit-tul huma soluzzjonijiet li jistgħu jirriżultaw mis-summit li se jsir pajjiżna bejn il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea u dawk tal-pajjiżi Afrikani. Hawn il-Prim Ministru żvela li diġà hemm numru ta' mexxejja li kkonfermaw l-attendenza tagħhom. Il-President Ġermaniż tkellem dwar il-bżonn li jkun hemm rabtiet ta' ħbiberija u komunikazzjoni b'saħħitha bejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Spjega kif irid jaħdem bisħieħ biex tonqos it-tbatija tal-immigranti u ma jibqgħux iseħħu traġedji bħalma ġraw fl-aħħar jiem fil-Baħar Mediterran.